It-tilqima tal-5-in-1. Tilqima li kif jgħid isimha tilqa' l-5 tipi ta' martu infezzjonijiet differenti li huma d-difterja, it-tetnu, il-meningite, il-polja u kontra is-sola konverżiva. Il-5-in-1 hija importanti li jieħdu trabi li għandhom bejn ix-xahrejn u l-4 xhur ħajja. It-tobba jagħtu parir li huwa importanti li t-trabi ta' dik l-età jiġu mlaqma. Dan għaliex il-mart imsemmi jista' joħroġ aktar aggressiv fuq it-trabi. Preżentament it-tilqima tal-5-in-1 tinsab out of stock mill-polikliniċi tal-Gvern, kif ikkonfermat magħna persuna li pruvat tagħti din it-tilqima li t-tarbija tagħha jumejn ilu. Il-bieraħ suppost kien imissu l-injection għamlu l-appuntament il-poliklinik biex ittieħ l-injection ta' 3-in-1. ċemplula għalula ġibux għax m'għandniex injections available, għalula qabel Jannar tiġi ġbieħ. Bl-istess mod it-tilqima tal-5-in-1 hija nieqsa mill-Poliklinika ta' Raħal Ġdid u mill-Poliklinika ta' Ormi. M'għandhomx 5-in-1. U meta ġifieri ħadd tiġi? Qegħdin out of stock bħal-istat m'għandu. U ma tafux meta ħal jiġu? Ngħidlek ħadd ċans ġimgħa u erġa' prova ċempi. Mill-Poliklinika ta' Ormi ħadna konferma li l-problema hija mifruxa ma' kullimkien. Biex jien nipprova poliklinik soħrajn. Ħadd m'għandu ħita. Din mhux l-ewwel darba li t-tilqima tal-5-in-1 spiċċat out of stock mill-polikliniċi tal-Gvern. Ftit ilu wkoll kienet out of stock u damet hekk għal żmien twil.